F'dak iż-żmien Zakkarija missier Ġwanni intelab l-Ispirtu Santu u beda jħabbar u jgħid: Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għad-dej tiegħu, bħalma wiegħed fil-moddi fomm il-profeti qaddisin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħallef l-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudussija qudiemu ħajjitna kollha. U int, tfajjel, tissejjaħ profeta tal-aktar għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu u tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubithom. Mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tira u jdawwa lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta jitħabbarlek l-Evanġelju, inti tintela bil-ferħ u bit-tama fil-qalb tiegħek. Meta l-mulej jiġi biex jeħlisna u jimlina bl-Ispirtu qaddis tiegħu, il-għajn ta' kull ferħ u ta' kull tama fil-wediet ta' Alla. Ispirat mill-Ispirtu Santu, Zakkarija missier Ġwanni l-Battista bierek lil-mulej u profetizza il-pjan tas-salvazzjoni li hu kien se jwettaq permezz tal-Messija. Alla nnifsu ġie jsur u jifti lill-poplu tiegħu permezz tal-Messija. Din kienet il-missjoni ta' Ġesu li kien mibgħut fid-dinja biex isalva lil dawk li kienu mibjuwa l-dnub u li kienu taħt id-dnub. Fil-festa tal-Inkarnazzjoni aħna niċċelebraw dan id-don kbir ta' Alla li jubat lill-Ibnu l-waħdieni biex isalvana. U inti titlob lill-Ispirtu Santu biex jispirak, titolbu jimlik bil-ferħ u bil-qawwa biex inti xandar il-messaġġ li Alla ġie tassew isalva l-poplu tiegħu u tħallih isalvak fil-ħajja tiegħek, jew tibqa' maqbud fix-xibka ta' dnub. Mulej, inti urejt ħniena u grazzja mal-poplu tiegħek. Imlini bl-Ispirtu qaddis tiegħek ħalli jien inkun xhieda tal-ferħ tal-Evanġelju għal dawk kollha ta' madwari. Għażiża Marija, int li int it-tempju tal-Ispirtu Santu li fik l-Ispirtu t'Alla sab il-amara tiegħu. Enna ħalli flimkien miegħek aħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu iġeddidna, iġeddet il-ħajja tagħna, iġeddet il-familji tagħna u jġeddet lil dawk kollha li jiftħu qalbhom għalih. Grazzi ma. Amen.